Tobba tal-familja se jkollhom il-faċilità li jordnaw testijiet tad-demm lil pazjenti minn fuq l-applikazzjoni tal-My Health Online. Dan is-servizz tnieda l-ħamis filgħodu mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern li spjega kif dan se jżid l-effiċenza b'kontinwità ta' kura aħjar għall-pazjent. Illum jista' jordna testijiet tad-demm anka b'mod diġitali biex bekk apparti li jkun hemm din l-informazzjoni li s-sedant kulħadd, is-sistema saret iżgħet effiċjenti u binqas kareċċa għall-pazjent għax il-pazjent naqqas il-ħtieġa li jrid imur jiġri bil-karti minn ċentru tas-saħħa għand it-tabib, jerġa' jmur għand it-tabib, jerġa' jmur jieħdu d-demm, issa jista' jiġri biss b'daqqa ta' seba' fuq l-iPad. F'kummenti ma' One News, it-tabib tal-familja Filip Xortino esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal din iż-żieda, hekk kif din se ssaħħaħ il-potenzjal tas-saħħa li jkun jista' jagħti tabib tal-familja. At the end of the day huwa l-benefiċċju għall-pazjent li ħajbenefika minn servizz li jkollu inqas burokrazija ħanużaw il-kelma, mhux biex is-servizz ikun tajjeb f'termini ta' aċċess imma jkollu l-kwalità meħtieġa biex il-pazjent jieħu l-aħjar mill-servizzi li jew. Bħalissa hemm 270 tabib li jagħmel użu minn din l-applikazzjoni flimkien ma' aktar minn 50,000 pazjent. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fern kompla jispjega kif għall-futur hemm pjanati aktar servizzi għal dawk li jagħmlu użu minn din l-app. Nissa nkomplu nżiduha, nkomplu nagħmlu features bħal li tobba anke tal-familja jistgħu parti li jordnaw id-demm, jordnaw anke X-rays, ħankunu qegħdin indaħħlu wkoll l-electronic patient records, ġifieri il-riżultati kollha, d-data kollha, l-informazzjoni kollha ta' pazjent, medika, tiġi minn fejn tiġi anke mit-tabib tal-familja, tkun qiegħda f'rekord wieħed biex bekk imur fejn imur il-pazjent anke jekk imur għall-kura barra minn Malta, din id-data, din l-informazzjoni kollha li hija tant importanti għas-saħħa tiegħu timxi miegħu.